F'konferenza tal-aħbarijiet, id-deputant Prim Ministru, Ministru tas-Saħħa Chris Fearne u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, ħabbru n-numru ta' miżuri ġodda li se jidħlu fis-seħħ mill-Erbgħa li ġej fit-tmienja ta' filgħodu, jitfit ma' kif qed tiżviluppa l-imxija f'pajjiżna. L-ewwel miżura hi li l-ebda stabbiliment ma jista' jippermetti nies bil-wieqfa. Se jingħalqu kompletament il-klabbs u d-diskoteki. Il-bars u l-każini se jingħalqu wkoll, ħlief dawk li magħhom hemm ir-ristoranti. Dawn jistgħu jservu lil klijenti biss għall-ikel u x-xorb jekk ikunu bil-qiegħda. Bars u każini jaħdmu biss il-parti tagħhom li hija restaurant. Ir-restaurants ħajibqgħu jiffunzjonaw bir-regoli li hemm. Sallum sa issa ma ħderlniex li kien hemm problemi fir-restaurants infushom, sa darba u bil-fors il-persuni li qed jiffrekwentawhom jkunu bil-qiegħda, qed jiġu servuti bil-qiegħda u alkoħol jisserva biss lil dawk il-persuni li jkunu qegħdin jieklu. Se jitwaqfu wkoll il-boat parties. Miżura oħra hi li ġemgħat ta' nies ta' aktar minn 15-il persuna mhux se jitħallew aktar. Din il-miżura ma tapplikax biss għal knejjes, postijiet sagri u funerali li diġà huma regolati bi protokolli stretti. Kull min irid jintaqa' fi grupp irid ikun ċert li huwa ta' inqas minn 15 ruħ. 15 ruħ jew inqas biex nkunu preċiżi. Ġifieri, pereżempju jekk inti tagħmel barbecue x'imkien pubbliku, ma tistax ikollok aktar minn 15 ruħ. It-tiġijiet se jkunu eċċezzjoni għal dawn il-miżuri, iżda xorta se jaraw tibdil fil-protokolli. Mill-ġimgħa it-28 ta' Wissu se jitħallew isiru tiġijiet biss bil-qiegħda u f'ambjent ta' ristorant. Dan ifisser li min jattendi tieġ irid ikun bil-qiegħda f'imwejjed ta' 8 tinżamm distanza ta' 2 metri u l-ikel u x-xorb jiġi servut fuq l-imwejjed. Se jkun estiż ukoll l-użu obbligatorji tal-maskri u l-multi li dan iġib miegħu għal postijiet pubbliċi fuq ġewwa. Barra minn hekk qed jiġi rakkomandat li tintlibes il-maskra f'postijiet fejn hu diffiċli li tinżamm id-distanza soċjali. Bilan li tiġi kontrollata l-imxija anki fejn jidħol is-safar, il-Ministru għas-Saħħa fakkar li minn reġa' fetaħ l-ajruport kien hemm żewġ listi ta' pajjiżi, il-ħamra u l-ħadra. Bil-ħamra tinkludi pajjiżi b'riskju għoli u l-ħadra dik ta' safe corridors. Ma dawn minn din il-ġimgħa se tiżdied il-lista Ember li se tiġi riveduta kull ġimgħa skont numru ta' kriterji. Din se tiġi effettiva minn nhar il-ġimgħa f'nofs il-lejl. Pajjiżi jew vjaġġaturi li ġejjin minn pajjiż fuq l-Ember list iridu jġibu magħhom, iridu jipproduċu ċertifikat negattiv ta' test ta' swab test tal-COVID illi ma jkunx iżjed antik minn 72 siegħa. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci fakkret li dawn il-miżuri huma msejsa fuq strateġija li tinżamm id-distanza soċjali u jiġu identifikati l-każijiet pożittivi ħalli jiġu iżolati. Llum ma daħħalniex miżuri iktar milli diġà għandna fuq postijiet ta' ristoranti jew inkella ħwienet tal-merċa jew inkella hairdressers u beauticians għaliex hemmhekk diġà għandna sitwazzjoni fejn il-maġġor parti qed ikun hemm kontroll. Il-Professur Gauci qalet li n-numri fl-aħħar ġimgħat urew li ċertu setturi jeħtieġu aktar kontroll. Saħqet fuq il-bżonn ta' aktar dixxiplina u kooperazzjoni biex kulħadd jagħmel l-almu tiegħu fis-sitwazzjoni li ninsabu fiha. Ġimgħa ilu daħħalna miżuri oħrajn, però meta qegħdin naraw li issa n-numri xorta baqgħu jikbru, avolja rridna nagħtu ftit ċans ħanaraw x'inhi s-sitwazzjoni, ħassejna li iva għandna dawn ċertu setturi fejn għandna bżonn iktar kontroll. U propju għalhekk aħna ħandaħlu dawn il-miżuri biex bħalissa nagħmlu naqra iktar sforz qawwi biex aħna nerġgħu nikkontrollaw din is-sitwazzjoni fil-pajjiż tagħna.